L-Odwa tajba. Illum 24 ta' Mejju, il-Knisja Universali tiċċelebra Eid il-50, meta l-Ispirtu Santu niżel fuq l-Apostli hekk li mtlew bil-kuraġġ u bid-doni tiegħu u ħarġu jxandru l-kelma Alla lil bosta nies. F'dan il-jum, il-Knisja tal-bidu ġiet mamda u konfermata permezz tal-Ispirtu Santu. F'Pentekoste niċċelebraw il-bidu tal-Knisja Universali. Il-Qudiesa tal-lum se tixxandar mill-kappella tal-Kunvent tas-Sorijiet u Liet il-Qalb ta' Ġesu ġewwa l-Mellieħa li l-ordni tagħhom mxerret madwar id-dinja. F'Malta għandhom dar tal-formazzjoni li tilqa' diversi novizzi minn nazzjonijiet diversi li l-kol ħejju rwieħhom għal ħajja reliġjuża. F'ġemgħa hekk żagħżugħa nirringrazzjaw lil Alla għal mod kif jaħdem magħna l-bnedmin minn kull ġens, kulur u nazzjon. Jiċċelebra din il-Qudiesa l-Isqof Awżiljarju Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-paċi magħkom. Qegħdin hawnhekk fil-Kunvent tal-Ulied tal-Qalb ta' Ġesu, il-kongregazzjoni illi minna nnifisha tirrifletti id-doni tal-Ispirtu Santu li qed naraw hawnhekk ukoll fejn l-artal. Il għaliex hija kongregazzjoni li anki hawnhekk f'Malta għandha nies minn diversi postijiet, speċjalment mill-Ewropa, l-Afrika u l-Asja, li jiġu hawnhekk anki għall-formazzjoni tagħhom biex imbagħad imorru f'postijiet differenti tad-dinja, propju kif għamlu l-Apostli li ntlew bi-Spiritu Santu u mbagħad marru jħabbru l-Evanġelju lid-dinja kollha. U għalhekk hija okkażjoni sabiħa llum lejt il-50 meta niċċelebraw is-solennità ta' Pentekoste, ġifieri l-inżul tal-Ispirtu Santu fuq l-Apostli. Nsellem lill-Ulied ta' Ġesu, is-Sister Victoria Santi, Superior Ġenerali wkoll, u l-sorijiet hawnhekk preżenti, u dawk kollha li qegħdin isegwuna permezz tat-televiżjoni u l-midja soċjali nistedinkom biex illum niċċelebraw din il-festa kbira ħafna għall-Knisja, Pentekoste. U nitolbu biex l-Ispirtu Santu dejjem jimlina bid-doni tiegħu u jgħinna nkunu xhieda ta' Ġesu illum. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-Qudiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mistreħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fl-għoli ta' smawiet u paċi flat l-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadorawk, natuk ġieħ, irroddu lek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf tal-Alla bin il-Missier. Inti tneħħi id-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Inti tneħħi id-dnubiet tad-dinja il-qatt tal-btana. Inti li jgħid fuq il-lemmin tal-Missier ħenna lina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu.
U Alla bil-misteru tal-festa tal-lum intqaddes il-Knisja kollha tiegħek f'kull ġens u poplu. Sewwa bid-doni tal-Ispirtu Santu fuq id-dinja kollha minn tarfa l-ieħor u għamel li issa wkoll iseħħ fil-qalb ta' kull min jemmen dak kollu li seħħ bil-grazzja tiegħek sa mill-bidu tax-xandir tal-bxara tajba. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li għallhom jekk jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Meta wasal 8:50 huma kienu l-koll flimkien f'post wieħed. F'daqqa waħda ġie mis-sema ħoss bħal riħ qawwi u mela d-dar kollha fejn kienu qegħdin. U derulhom ilsna qishom tan-nar li tqassmu u qagħdu fuq kull wieħed minnhom. Intlew il-koll bl-Ispirtu Santu u bdew jitkellmu b'ilsna oħra skont ma l-Ispirtu kien jagħtihom li jitkellmu. F'Ġerusalemm kien hemm xilut, nies twajba minn kull nazzjon li hawn taħt is-sema. Malli nstema' dan il-ħoss, inġabret kotra kbira, il-koll imħawdin, għax kull wieħed minnhom kien jismagħhom jitkellmu bl-ilsien tiegħu. Miblu għajn u mistaġbin bdew jgħidu: dawn li qegħdin jitkellmu mhumiex il-koll mill-Galilija? Mela kif kull wieħed minna qed jismagħhom jitkellmu bil-sien art welidu? Partin, Medin u Elemin, nies mill-Mesopotamja, mill-Ludija, mill-Kapadoċja, minn Pontu, mill-Asja, minn Friġja, minn Pamfilja, mill-Eġittu, mill-inħawi tal-Libja madwar Ċirene, nies li ġew minn Ruma, kemm Lut u kemm proseliti, oħrajn minn Kreta u Arab. Aħna l-koll qegħdin nismawhom ixandru bl-ilsna tagħna l-eġubijiet ta' Alla. Il-kelma tal-mulej. Ibgħat l-Ispirtu tiegħek mulej u ġeddet il-wiċċ tal-art. Flimkien mulej u ġeddet il-wiċċ tal-art. Birek ruħ tiegħi lil-mulej, mulej Alla tiegħi int kbir bil-bosta, kemm huma kotrana l-emejjel tiegħek mulej, mimlija l-art bil-ħlejja tiegħek flimkien, ibgħat l-Ispirtu tiegħek mulej u ġeddet il-wiċċ tal-art. Jekk teħdolhom nifishom imutu u lejn it-trab jerġgħu imorru, malli tibgħat in-nifs tiegħek jinħolqu u inti ġeddet il-wiċċ tal-art flimkien, ibgħat l-Ispirtu tiegħek mulej u ġeddet il-wiċċ tal-art. Jibqa' sebħ il-mulej għal dejjem, jifraħ il-mulej bl-emejjel tiegħu. Ħatoġbu l-għana tiegħi, għax jien fil-mulej il-għena tiegħi flimkien, ibgħat l-Ispirtu tiegħek mulej u ġeddet il-wiċċ tal-art. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostlu lill-Korintin. Ħuti, ħadd ma jista' jgħid Ġesu u l-mulej jekk mhux inqanqal mill-Ispirtu Santu. Hemm imbagħad diversi doni, imma l-istess wieħed u l-Ispirtu. Hemm diversi ministeri, imma l-istess wieħed u l-mulej. Hemm diversi ħidmiet, imma l-istess Alla
li jaħdem kollox f'kulħadd. Lil kull wieħed tingħata r-rivelazzjoni tal-Ispirtu għal ġid ta' kulħadd. Bħalma l-ġisem u wieħed u fih ħafna membri u l-membri kollha tal-ġisem għad li huma ħafna jagħmlu ġisem wieħed, hekk ukoll Kristu, għax aħna wkoll il-koll tammidna fi spirtu wieħed biex nagħmlu ġisem wieħed, sew Lut, sew Griegi, sew il-sira, sew ħilsa u l-koll xrobna minn spirtu wieħed. Il-kelma tal-mulej. Sekwenza. Spiritu Santu ejja fina, raġġ ta' dawl għaddis għatina, xerdu fruħna mismewit. O missier il-foqra tijak, inti ġib id-doni miegħek, tani b'dawlek għal-plulit. Inti laqwa faraġġ tagħna, fi kulena x'ħin tkun magħna, tħossa fewġa ħelwa r-ruħ. Flajja lejn is-serħ twassalna, jekk imħeġġa wisq trażanna, minn għajnejna tixxotta dmuħ. O daw l-ħini ta' qdusija, nitolbuk li bik mimlija, tkun il-qalb ta' kull fidil. Mingħajr dawlek li jmexxina, ebda ħajr ma jkun hemm fina, ebda safa fil-għamil. Nadda f'kull fejn hemm mitbajja, fejn hemm nixfa reġġa l-ħajja, lil miġruħ għatiħ fejqan. Rattab fina l-ebusija, għati l-berdin bżulija, ejn fit-triq lil min peżan. Għati s-seba doni tijak, lil min jimxi fidil miegħek, u li fik jistriħ kull ħin. Għati kull virtu sabiħa, ħlas tas-salvazzjoni sħiħa, għati l-ġenna li tajbin. Amen. Alleluja. Ejja, Spiritu Santu, imla l-qlub tal-fidili tijak u kebbes fihom in-nar ta' mħabtek. Il-bulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Dak il-ħadd fil-għaxija fl-ewwel jum tal-ġimgħa, meta d-dixxipli kienu flimkien imbeżza mill-lut bil-bibien magħluqa, ġie Ġesu għad f'nofshom u qalilhom is-sliem għalikom. Kif għalhekk urihom idejh u ġenbu. Id-dixxipli ferħu meta raw il-mulej. Imbagħad Ġesu tenna jgħidilhom is-sliem għalikom, kif il-missier bagħat lili hekk jien nibgħat lilkom. Kif għalhekk nefaħ fuqhom u qalilhom ħudu l-Ispiritu Santu, dawk li taħfrulhom dnubiethom ikunu maħfura u dawk li żommu għomlhom ikunu miżmuma. Il-kelma tal-mulej. Intlew il-koll bl-Ispiritu Santu.
Ek naqraw fil-ktieb tal-Atti tal-Apostli, wejt il-50 fakkarna tal-jum meta l-Ispirtu Santu niżel fuq l-Apostli u bidilhom għal kollox. Huwa il-jum meta d-disċipli li kienu mimlijin bil-biża saru xieda qalbina. Meta bibien magħluqa infetħu. Meta iskiet inbidel fi tħabbira. U meta id-djufija saret qawwa. Iż-żejt il-50 mhuwiex biss tifkira ta' ġrajja li seħħet 2000 sena ilu. Huwa l-weda li Alla bl-istess spiritu li mela lill-Apostli ikompli iġeddet lill-Knisja, iġeddet il-familji tagħna, iġeddet il-kongregazzjonijiet u l-komunitajiet tagħna u jġeddet il-kull wieħed u waħda minna llum. L-Evanġelu jgħidilna illi id-disċipli kienu miġburin imbeżza bil-bibien magħluqa. Kienu raw li Ġesu msallab, kienu qed jibżgħu mir-rifjut, mill-persekuzzjoni, mid-tbatija. Kienu jippreferu s-sigurtà milli l-missjoni. Iżda Ġesu jidħol propju f'dik il-kamra mimlija biża u jgħid islim għalikom. Imbagħad jonfoħ fuqhom u jagħtihom l-Ispirtu Santu. L-ewwel don tal-Ispirtu Santu mhuwiex il-mirakli straordinarji. Iżda il-kuraġġ li ta' lil dawn in-nies biex joħorġu mill-biża'. L-Ispirtu għamel l-bnedmin ordinarji kapaċi iwettqu affarijiet straordinarji għax bdew jafdaw fil-qawwa ta' Alla aktar milli fil-qawwa tagħhom stess. L-Apostli ma sarux aktar b'saħħithom minħabba il-kapaċitajiet naturali tagħhom. Saru aktar b'saħħithom għax l-Ispirtu beda jammar fihom. L-aħbar it-tajba hi li dak li jagħmel dakinhar l-Ispirtu Santu jagħmlu wkoll magħna llum. Kultant jista' jiġrilna li aħna ngħixu fil-biża' wara bibien inviżibbli magħluqa. Nibżgħu li nkunu differenti. Nibżgħu li nitilfu l-popolarità jew l-approvazzjoni tal-oħrajn. Nibżgħu kultant nagħmlu sagrifiċċji u kultant nibżgħu niddefendu dak li hu sewwa meta ħafna jidher li jażlu dak li hu l-aktar komdu jew aktar faċli. Għalhekk neħtieġu l-Ispirtu Santu li jgħinna nelbu l-biża' u nitlew bil-kuraġġ. L-Ispirtu Santu huwa dejjem forza ta' tiġdid. Kull meta l-Ispirtu jidħol fil-qalb tal-bniedem, xi ħaġa qadima tmut u tibda ħajja ġdida. L-Ispirtu iġeddet il-ħsieb tagħna meta nibdew naraw il-ħajja bl-għajnejn ta' Alla. Iġeddet il-qalb tagħna meta il-mibeda jew il-weġġat jinbidlu f'maħfra. Iġeddet ir-relazzjonijiet tagħna meta l-egoiżmu jagħmel post tal-imħabba. U jġeddet il-komunitajiet tagħna meta l-indifferenza tinbidel f'servizz. L-Ispirtu iġeddet il-Knisja kull darba li jgħinna niskopru il-ferħ tal-Evanġelju u l-kuraġġ li ngħixuh b'mod awtentiku. L-Ispirtu jfakkarna li t-tiġdid veru jibda minn ġewwa. Ħansemmi xi ħaġa li qal il-Papa il-bieraħ meta kien ċerra. Qal dinja mibdula tibda minn qlub mibdula.
Ejt il-50 ifakkarna illi Alla ma jitlobniex biex insiru aħjar bil-forzi tagħna biss. Iżda jagħtina l-Ispirtu tiegħu biex ibiddilna minn ġewwa. L-ħajja nisranija mhix sempliċi programm ta' titjib personali. Hija trasformazzjoni spiritwali li tagħmilna dejjem aktar nixbħu lil Kristu. Waħda mill-akbar sfidi ta' żmienna hija mhux biss li nkunu nafu x'inhu t-tajjeb. Iżda li nsibu l-kuraġġ nażluh. Ħafna nies jafu li l-onestà hija aħjar mill-qerq. Li l-maħfra hija aħjar mill-vendetta. Li l-ġenerożità hija aħjar mill-egoiżmu u li l-verità hija aħjar mill-gideb. Jafu li x'inhi triq tajba u x'inhi l-ħażina. Diffikultà tibda meta l-għażla tat-tajjeb titlob deċiżjoni b'sakrifiċċju. Neħtieġu kuraġġ biex niddefendu d-dinjità ta' kull ħajja umana, kuraġġ biex nibqgħu nożżu l-valuri nsara meta is-soċjetà tafas biex wieħed jikkomprometti ruħu. Neħtieġu kuraġġ biex inkunu onesti meta d-diżonestà tista' ġibilna xi vantaġġ personali. Neħtieġu kuraġġ biex naħfru meta l-vendikazzjoni tidher aktar naturali. Neħtieġu kuraġġ biex ngħidu l-verità meta skiet aktar komdu. Xi darba oħra l-pressjoni tal-oħrajn jew lejha jistgħu jelbuna u jonqosna dan il-kuraġġ. Għalhekk jgħid il-50 ifakkarna dak li huwa tant importanti li l-Ispirtu Santu huwa l-qawwa ta' Alla imqiegħda fid-djufija tal-bniedem. Ftakru San Pietru li kien ċaħad il-Ġesu quddiem għaddejja sempliċi. Aktar tard, quddiem il-folol u quddiem l-awtoritajiet jipritka l-Kristu bla biża'. X'kien inbidel? Mhux il-karattru tiegħu, mhux iċ-ċirkustanzi tiegħu, kien l-Ispirtu Santu li taħ il-qawwa jażel dak li hu sewwa mingħajr ma jċedi għall pressjoni ta' dawk li jridu jagħmlu l-ħażen. U dan l-Ispirtu hekk jagħmel magħna llum. Pressjoni minn oħrajn kultant tgħidilna fittex ilek innifsek qabel kollox, evita is-sagrifiċċju, imxi mal-kurrent, għamel dak li hu l-aktar faċli, ibqa' sieket meta l-verità ssir skomda. L-Ispirtu Santu jgħidilna ħobb il-Alla fuq kollox, servi lil oħrajn ġenerożità, ibqa' fidilha, għid il-verità bil-karità, segwi lil Kristu anki meta t-triq tkun diffiċli. Kuljum irridu nagħmlu din l-għażla dwar liema vuċi se nisimgħu u nsegwu. L-Ispirtu Santu qatt ma jisforzana u jistieden, imexxi, idawwal u jqawwi. Jirrispetta l-libertà tagħna filwaqt li jagħtina l-qawwa biex nużawha tajjeb. Għalhekk il-qawwa tgħid il-50 mhix l-aktar f'dak li hu straordinarju. Immi fil-qawwa tal-Ispirtu Santu li jaħdem fis-skiet. Kull darba li l-ġenituri jagħmlu sagrifiċċju għal uliedhom, kull darba li persuna tażel l-integrità fuq il-popolarità, kull darba li wieħed jaħfer ferita qadima, kull darba li xi ħadd jiddefendi lil min hu vulnerabbli, kull darba li nisran jibqa' lejali minkejja d-diffikultajiet, kull darba li nażlu l-verità flok il-konvenjenza u l-imħabba flok l-egoizmu, hemmhekk ikun qed jaħdem l-Ispirtu Santu. Il-50 ikompli jseħħ kull fejn aħna inħallu lil nfusna nitmexxew mill-Ispirtu. Filwaqt li llum
niċċelebraw il-50 ejjew nitolbu fiduċja. Ejja Spiritu Santu, ġeddet il-qlubna, il-familji tagħna, il-kongregazzjonijiet tagħna, is-soċjetà tagħna, il-Knisja tiegħek. Għatina l-erf biex narfu dak li jusewwa, il-qawwa biex nażluh, il-perseveranza biex nibqgħu fidili leħ, u l-kuraġġ biex ngħixuh mingħajr biża'. Jalla in-nar li niżel fuq l-Apostli jibqa' jaħdem fina llum biex inkunu xhieda fer-rieħa ta' Kristu għaddejja għall-bina tal-Evanġelju u strumenti tat-tiġdid ta' Alla fid-dinja. Ejja Spiritu Santu, imla l-qlub tal-fidili tiegħek u kebbes fihom in-nar tal-imħabba tiegħek. Issa flimkien namlu l-istqarrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu ibn waħdini ta' Alla imnissen minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, daw minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Missier mhux magħmul natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħadġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina bata taħt Ponzju Pilatu mietu difnuħ u fit-tielet jum għam bejn il-wiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bi glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-satna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li għat il-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum u weġġa' fl-imkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fom il-profeti u fi Knisja waħda qaddisa, kattolika, apostolika nistqar ma' mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Miġburin flimkien għal din iċ-ċelebrazzjoni qaddisa ejjew irresqu it-talbiet tagħna lil Alla. Kun mulej mal-Knisja tiegħek imlija bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħek biex tħabbar l-Evanġelju fid-dinja kollha nitolbu. Ejja Spirtu qaddis fina imlina bid-doni tiegħek ħalli nkunu tassew xhieda ta' Ġesu fil-ħajja tal-lum nitolbu. Nitolbu għal-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta u dawk li jagħtuhom is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Nitolbu qegħdin hawnhekk fil-kunvent tal-Kongregazzjoni tal-Uliet tal-Qalb ta' Ġesu, nitolbu għal din il-kongregazzjoni biex imulej jkompli jagħniha vokazzjonijiet dawk li jwieġbu għas-sejħa tiegħu biex jimxu warajh fil-ħajja konsagrata u jmorru jħabbruh fid-dinja kollha. Nitolbu. Nitolbu għal-reliġjużi kollha wkoll li jirriflettu ħafna b'mod sabiħ il-ħajja tal-Ispirtu. Nitolbu biex ikomplu jgħixu tassew mimlijin bl-Ispirtu ta' Alla. Nitolbu. Nitolbu biex aħna dejjem nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha. Mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha fejn diġà hemm ħajja umana sa tmiem naturali tagħha. Nitolbu. Mulej għatina ngħinuna biex nażlu mexxejja li berfqu b'integrità jaħdmu għal ġittana f'din id-dinja mill-aħjar li jistgħu. Nitolbu. Mulej Alla tagħna l-qattal peta mulek illum żomna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Presence of the
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Għatina mulej li kif wedna ibnek l-Ispirtu Santu jurina dejjem aħjar il-misteru tas-sagrifiċċju li sejrin nofrulek u fiħnina tiegħek jarrafna il-verità kollha bi Kristus jidna. Amen. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżuħaj l-mulej Alla tagħna. Sewa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien iroddu lek ħajr. Għax int biex ittemm il-misteru tal-għid illum oġbok tagħti l-Ispirtu Santu lil dawk li għamilthom welied adottivi tiegħek u seħibthom ma' ibnek il-waħdini. U l-Ispirtu Santu fil-bidu tal-Knisja tali l-ġnus kollha biex jarfu lil Alla u għaqqat f'xirka waħda ħafna sna fl-istqarrija ta' fidi waħda. Għalhekk dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kullimkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jintlew bil-għena u l-qawwiet s-sema ma' setat tal-anġli jixrulek innu ta' glorja u bla qiegħda jtennulek. Qaddis, Qaddis, Qaddis. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien jingħata biex mir-rajħ ibagħti ħal-ħobs ratt il-ħajr qasam, tali d-dixxipli tiegħu qal, kudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku ukoll wara l-ikla il-kalċi reġa' ratt il-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jxxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerreda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Ljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, mi għaddej tiegħek minn ma jisħoqli u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija, ma' San Giuseppe, ma' l-Apostol Qaddisin kollha
li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-ard. Ħobsna ta' kuljum matina llum, aħfrinna tobietna bħalma naffru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Muni Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn tnubietna, ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li jintret fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Natu l-paċi li xulxin. ħaruf talla li tneħħi t-nubiet tad-dinja in-nadin. Ħaruf talla li tneħħi t-nubiet tad-dinja in-nadin. Ħaruf talla li tneħħi t-nubiet tad-dinja atina l-paċi. Danu il-ħaruf talla danu li neħħi t-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikra tal-ħaruf.
Nitolbu. U Alla inti xerret id-doni tas-sema fuq il-Knisja kollha tiegħek. Ħares fiha l-grazzja li tajta biex jibqa' dejjem jissaħħaħ fiha id-don tal-Ispirtu Santu li sewwa fuqha u jkatrilha il-frott tal-fidwa ta' dejjem l-ikel spiritwali li bih tajjixha bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Immorru nixu fil-paċi ta' Kristu, alleluja, alleluja. Naslu fit-tmiem din il-quddiesa fil-festa ta' Pentekoste mill-kappella tal-Kunvent tas-Sorijiet u Liet il-Qalb ta' Ġesu ġewwa l-Mellieħa. Mulej, sawwab l-Ispirtu Qaddis tiegħek fuqna l-koll sabiex l-Ispirtu Qaddis jenna nkomplu nimxu wara Ġesu Kristu u nwasslu imħabba sinċira lill-oħrajn. Spirtu Qaddis, imliena bil-erf u bil-qawwa sabiex dak li nwettqu u nixtiequ ikun jaqbel mar-rieda qaddisa tiegħek. Dan nitolbuh bi Kristu Sidna. Amen. Nirringrazzjawkom tal-li naqadtu magħna l dan il-mument ta' talb. Nawgurawlkom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb mimli saħħa u barkiet.